Studju ġdid li sar mill-Fakultà tal-Ħarsien Soċjali juri li r-residenti tan-nofsinhar ta' Malta huma kuntenti xejn bil-kunsilli lokali. Dan l-istħarriġ li sar fost ir-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta jenfasizza l-fatt li l-maġġoranza tan-nies huma mdejqin ferm bil-ħidma jew nuqqas tagħha mill-kunsilli lokali rispettivi tagħhom. L-istudju juri li kienu biss 37.1% ta' dawk li kkummentaw li kienu sodisfatti bix-xogħol tal-kunsilli lokali tagħhom. Numru inkwetanti li jkompli jikkonferma kemm il-poplu mhux iħoss li l-kunsilli huma t-tarka tar-residenti għaliex il-gvern ħadilhom ħafna mill-poteri. Joħroġ ukoll il-fatt li 53.8% ta' dawk li wieġbu kienu jafu taħt liema reġjun taqa' l-lokalità tagħhom. Bi 17.8% biss jgħidu li jinsabu sodisfatti b'din l-entità. Meta mistoqsa dwar l-aktar affarijiet li jdejquhom fil-lokalità, 3/4 ta' dawk li ħadu sehem fis-servej qalu li traffiku u nuqqas ta' parkeġġ huma l-akbar problemi fil-lokalitajiet tagħhom. Bi 3.5% taż-żgħażagħ jistqarru li jinsabu imdejqin bin-nuqqas ta' spazji pubbliċi u ħdura fir-raħal fejn jgħixu. Punt interessanti li joħroġ minn dan l-istħarriġ kien in-nuqqas ta' għarfien li żgħażagħ għandhom fuq il-kunsilli u l-ħidma tal-istess kunsilliera. B'47.7% jgħidu li m'għandhomx idea x'inhu l-irwol tal-kunsill. Ħareġ anke l-fatt li l-maġġoranza tan-nies jemnu li l-kunsill lokali għandu jkollu aktar poteri u awtonomija sabiex ikun jista' jaħdem għall-interess tar-residenti. B'ħud saħansitra jemnu li s-sindki għandhom ikunu full-timers sabiex xejn ma jkun jista' jxekkilhom milli jaħdmu bi sħiħ għall-lokalità. Is-servej li tmexxa mill-Fakultà tal-Ħarsien Soċjali kien kummissjonat mir-Reġjun tan-Nofsinhar fejn il-lokalitajiet huma kollha mmexxija minn sindki laburisti, b'maġġoranza laburista fil-kunsilli kollha u jidher li n-nies mhumiex kuntenti bix-xogħol li qed isir minnhom.